Mis-sena 2008 sas-sena 2012 kien hemm medja ta' 11-il persuna għawdxija fis-sena li nstab li kellha kanċer tal-prostata. Bħalma kien jiġri fil-każ tal-pazjenti b'kanċer tas-sideru tal-musrana, dawn il-pazjenti għadhom jinżlu għal kura f'Malta. Xi ħaġa li mhux se tibqa' ssir. Dan għax imħeġġa bl-impatt pożittiv li ħalla s-servizz tal-kimoterapija li beda jingħata lil pazjenti oħra, l-awtoritajiet se jestendu s-servizz għal pazjenti b'din il-kundizzjoni. Żvela dan ma' One News is-Segretarju Parlamentari għall-Qasam tas-Saħħa Chris Fern. Wara suċċess li kellna b'daw iż-żewġ tipijiet ta' kanser, issa qegħdin nagħmlu preparamenti biex nżidu s-servizzi anke għal dawk il-pazjenti li jbagħtu b'kanser tal-prostata jkunu qegħdin jieħdu t-taksoter. Dan qegħdin nagħmluh waqt li nżommu niżguraw li livelli li l-standards li nagħtu fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdxija ikunu mill-inqas tal-istess livell u daqs dawk li jingħataw f'Malta. Il-kanċer tal-prostata huwa normali l-iktar fost l-irġiel. Huwa stmat li s-sena l-oħra mietu madwar 29,000 persuna madwar id-dinja b'din il-kundizzjoni.